Il-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika ikkonkluda li l-Ministru Giulia Farrugia Portelli qabżet il-linja meta deret fi 3 filmati li pproduċiet id-ditta legali Ketkuti Kawki biex tippromovi l-iskema tal-bejħ tal-passaporti. Dan għaliex setet tat vantaġġ mhux xieraq lill-istess ditta legali kif ukoll natat l-impressjoni li d-ditta kellha rabtiet mill-qrib mal-Gvern. Il-Kummissarju George Hisler qal li meta Ministru jagħti appoġġ li xi inizjattiva ta' operatur privat għandu joqgħod attent li ma jaqbilx il-linja bejn għajnuna uffiċjali xierqa u loti ta' vantaġġ mhux xieraq. U wasal għal din il-konklużjoni u għal ikkunsidra il-ment mingħand l-Għaqda Repubblika kontra l-Ministru Giulia Farrugia Portelli tal-li din deret filmat promozzjonali prodott mid-ditta Ketkuti Kawki li ma filmat ġie miġbud fil-Berġa ta' Kastilja. George Hisler sab li d-ditta legali Ketkuti Kawki ipproduċiet 3 filmati biex tippromovi l-iskema taċ-ċittadinanza. Il-Ministru Farrugia Portelli li dak iż-żmien kienet segretarju parlamentari responsabbli minn dawn l-iskemi deret fi 3 filmati flimkien ma' uffiċjali tal-Aġenzija tal-Gvern li jamministraw l-iskemi u ma' rappreżentanti tad-ditta nnifisha. Għalhekk ġie konkluż li dan seta' ta' vantaġġ mhux xieraq. Il-Kummissarju qal li hemm linja fina bejn il-promozzjoni ta' skema tal-Gvern u loti ta' trattament preferenzjali lil aġent partikolari. Għalhekk fil-fema tiegħu huwa jisħaq li f'dan il-każ din il-linja inqabżet. Intant wara li ħarġet din l-istqarrija tal-Avukat George Hisler ikkummentat mal-ewwel il-Ministru Giulia Farrugia li fl-ebda ħin ma waslet apoloġija għal dak li għamlet. Qalet biss li l-filmati li fihom ħadet sem tneħħew minn fuq l-internet. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista qal li issa Giulia Farrugia Portelli għandha terfa' responsabilità politika u tirriżenja minnu fih. Fl-istqarrija tad-Deputat Carol Aquilina intqal li dan huwa mument ta' prova ieħor għall Prim Ministru Robert Abela li mill-kliem issa jgħaddi għal fatti billi jara li tinġar ir-responsabilità mill-Ministru Giulia Farrugia Portelli.